Ġie inawgurat ċentru għat-tagħlim kreattiv fl-Iskola Primarja tal-Isla Kulleġġ Santa Margherita li se sservi ta' għodda utli sabiex l-edukaturi jibdew irammu lill-istudenti fis-suġġetti STEAM b'mod kreattiv u prattiku. Dan iċ-ċentru għandu t-tagħmir kollu neċessarju sabiex l-istudenti ta' din l-iskola jkunu jistgħu jaraw bajnejhom u jinteraġixxu b'mod prattiku mas-suġġetti tax-xjenza, teknoloġija, l-inġinerija, l-arti u l-matematika. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima li sqar li investimenti bħal dawn ifissru li l-istudenti jistgħu jitalbu b'mod ferm aktar kreattiv minn qatt qabel. Il-Ministru qal li apparti l-fatt li dan it-tagħmir se jqarreb lit-tfal lejn bażi ta' karrieri diversi se jservi wkoll bħala għodda ġdida l-edukaturi ta' din l-iskola. Daw it-tip ta' inizjattivi jassiguraw illi nagħtu propju r-riżorsi neċessarji lill-edukaturi tagħna li jaħdmu b'tant imħabba u tant dedikazzjoni sabiex fit-tagħlim tagħhom l-istudenti tagħna, it-tfal tagħna ikollhom dak kollu meħtieġ sabiex ikunu suċċess. Dan iċ-ċentru sar permezz ta' impenn mill-amministrazzjoni tal-iskola u l-edukaturi li taw il-kontribut tagħhom għal dik li qed tissejjaħ bħala klassi tal-futur li tista' anke tiġi modifikata biex tilqa' l-ħtiġijiet ta' diversi studenti. Fost l-oħrajn iċ-ċentru jippermetti li l-istudenti jagħmlu riċerka u jiskopru affarijiet ġodda permezz ta' stejjer diġitali fejn se jkunu jistgħu jitalmu aktar dwar l-intelligenza artifiċjali u anke robotika. Il-kap tal-Iskola tal-Isla Anna Napier qalet li jekk kif l-istudent individwali jaħdem bil-pass tiegħu ikun qed jilħaq il-potenzjal tiegħu u waqt dan il-proċess l-edukaturi se jkunu hemm sabiex jiżiraw il-kurzità u l-innovazzjoni fit-tfal. L-iktar li qegħdin ninkoraġġixxu hija li jkun hemm kritika kostruttiva, innovazzjoni u għandhom ċans li jesploraw bit-teknoloġija ħalli jkunu jistgħu jimxu iktar il-qudiem fid-dinja tal-lum.